Il-Kumitat tal-Parlament Ewropew għal-Libertajiet Ċivili innota l-progress b'saħħtu li għamlet Malta f'dawn l-aħħar sentejn sabiex tkompli issaħħaħ is-saltna tad-dritt. F'pajjiżna bħalissa hawn 6 membri tal-Parlament Ewropew minn gruppi politiċi u pajjiżi differenti sabiex jaraw il-progress u r-riformi li saru f'Malta favur il-governanza tajba. It-tlieta wara nofsinhar dawn l-Ewroparlamentari iltaqgħu mal-Prim Ministru Robert Abela u membri oħra tal-Kabinett tal-Gvern fil-Berġa ta' Kastilja. Fil-preżenza tal-midja l-Prim Ministru afferma mill-ġdid kif minn mindu nħatar Prim Ministru f'Jannar tal-2020 dejjem poġġa is-saltna tad-dritt bħala priorità għall-ħidma tal-Gvern u elenka numru ta' riformi kruċjali u storiċi li saru f'dawn is-sentejn u nofs f'dan ir-rigward. Semma fost l-oħrajn ir-riformi fil-metodi ta' kif jinħattru l-ġudikanti, il-Prim Imħallef u l-Kummissarju tal-Pulizija fejn għall-ewwel darba tneħħa l-poter kollu minn idejn l-Eżekuttiv. Sar tibdil ukoll fil-proċess tal-ħatra tal-President ta' Malta u dan issa jintgħażel b'vot ta' 2/3 tal-Kamra tar-Rappreżentanti. Dr. Abela mer referenza wkoll għal fatt li nfirdu l-funzjonijiet tal-Avukat Ġenerali u tal-Avukat tal-Istat. Il-Prim Ministru għall rappreżentanti tal-Kumitat tal-Parlament Ewropew li minkejja li anke pajjiżna ntlaqat minn sfidi tal-pandemija u tal-gwerra fl-Ukrajna, il-Gvern Malti xorta waħda żamm il-ħidma favur is-saltna tad-dritt bħala priorità u ma poġġijiex fil-ġemp. Għamel aċċenn ukoll għal kif pajjiżna esperjenza bidla fl-attitudni u l-kultura ta' kif inħarsu lejn is-saltna tad-dritt. Bis-saltna tad-dritt titqis bħala katalista biex tattira investiment ta' kwalità lejn pajjiżna u saħaq li l-pajjiż għamel ħafna f'dan il-qasam u se jkompli jaħdem sabiex ikompli jindirizza affarijiet oħra u bekk is-saltna tad-dritt tkompli tissaħħaħ. Waqt il-laqgħa tkellmet ukoll il-kap tad-delegazzjoni tal-Parlament Ewropew Sophie in 't Veld li qalet li l-Kumitat għal-Libertajiet Ċivili innota il-progress pożittiv li għamlet l-Aġenzija Maltija kontra il-ħasil tal-flus l-FIAU fl-aħħar snin. Meta kien qed jitkellem dwar sfidi oħra Dr. Robert Abela sema kif pajjiżna ndirizza l-pjan ta' azzjoni mit-Task Force għall-Azzjoni Finanzjarja l-FATF u li se tiħares il-qudiem għall-plenarja li jmiss tal-FATF li mistennija ssir f'Ġunju. Dwar l-inkjesta pubblika dwar il-qtita Defni Caruana Galizja, il-Prim Ministru għamel referenza għal kif il-Gvern qed jaħdem dwar miżuri proposti sabiex ikun hemm tisħiħ fil-qasam tal-ġurnaliżmu fosthom dik tal-Anti-SLAPP. Ir-rappreżentanti tal-Kumitat għal-Libertajiet Ċivili tal-Parlament Ewropew li jinsabu fi żjara f'pajjiżna iltaqgħu jew se jiltaqgħu wkoll mal-President ta' Malta, mal-Prim Imħallef, mal-Avukat Ġenerali, mal-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti u ma' membri parlamentari se jindirizzaw ukoll konferenza tal-aħbarijiet.